ħalli l-ħat jarak ftittina lina tnejn. Jekk ma tistax jibgħat li messaġġ nifhim s-sitwazzjoni li prova ċaħadni x'nibqa' nistennik. ħarsa biss nkun tiegħek id-dillan il-fuq minn il-art issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħart ħebda rabtiet ma jelbu tqan ilidna. Dak li tfisser għalija żgur li ħadd ma jifhmu li fien qalbi tfawwar fjamma li titħeġġeġ nirien għalma nkun jien da smeta nkunu bejnietna. Kull darba li tkun hawn ħeffa kbira kontra l-ħin jitwaħt in-nifsiet suritna meħlusin f'asfalt inħoss ftejk mixtieq